Kollox beda l-erba' meta l-Ministru Michael Falzon stqar li ma jistax jagħti garanzija li fi żmien 20 sena il-pensjoni se tkun garantita. Issa l-Ministru Falzon qal li kien ċar fuq dak li stqar f'nofs din il-ġimgħa biex bekk ikkonferma mill-ġdid li ma hemmx garanzija li l-bolla li l-ħaddiema qed iħallsu se tmur għall pensjoni fi żmien l-irtirar. Dik għetta u dik hija naħseb jien xi ħaġa minn hawn id-dinja. 10 years, 20 years. It's not that far away, mind you. 30 years' time. It's all a question of putting up the white flag. It's a question of facing the realities. And the realities won't go away if you hide your head in the sand. Minkejja li l-pensjoni hija xi ħaġa li kull persuna li taħdem tikkontribwixxi għaliha bil-bolla, il-Gvern qed jgħid lin-nies biex jinvestu fi private pension plan, xi ħaġa pożittiva. Iżda li bla dubju ma twarrabx il-kontribuzzjonijiet kbar li jsiru mill-ħaddiema għall-pensjoni tal-Gvern. Sur biraħ ma tajqat li ma tistax tagħti garanzija li fi żmien 20-30 sena ħajkun hemm garanzija tal-pensjoni. Għalfejn? Sinjorina, ngħidlek x'ngħidlek, ħaddaw ruħ rasu ta' taħt fuq. Kont bil-Malti, kellimt bil-mod u kont ċar. Ejja nkunu fer, jiena semmejt 20-30 sena oħra, right? Ġifieri, bebda mod ma semmejt 10 snin oħra. Żgur m'iniex profeta tajjeb u kif żgur ma nistax naħseb għal x'se jiġri fil-futur tajjeb. U meta pressat minn Net News biex iwieġeb kif jista' jserraħ moħħ in-nies dwar il-pensjoni, il-Ministru Falzon għażel li jitlaq minn quddiem il-Kamera tagħna. Jekk jien ma ħeġġitx lil kulħadd illi jaħseb fil-futur tiegħu, inkun qed nitfa' rasi fir-ramel. Żgur m'iniex profeta tajjeb u kif żgur ma nistax naħseb għal x'se jiġri fil-futur tajjeb. Ministru, din xi ħaġa normali li n-nies jassumu li għandhom il-pensjoni. Il-pożizzjoni tal-Gvern dwar il-pensjonijiet ħolqot ħassib kbir, l-aktar fost il-ħaddiema li ma jafux fejn se jmorru l-kontribuzzjonijiet li qed jagħmlu. Dan minkejja li l-Labor kien wiegħed li din tal-pensjonijiet hija raġuni oħra wara l-pjan li nġibu ħafna barranin f'pajjiżna. Ħafna minnhom tal-persuni u jafu mhux qed jissir xejn ħażin jafu qed iħallsu l-bolla u mhux ħajkwalifikaw għall-pensjoni. U x'ħajispiċċaw jagħmlu? Qed iħallsu l-bolla mingħajr ma jieħdu pensjoni u allura meta tisma' min jgħidlek għalaq il-bibien marriduhom xkeċċihom il-barra. Ħafna drabi dak li qed jirraġunek taf x'qed jgħid waħdu mingħajr ma jaf marriċ il-pensjoni tiegħi. Marija Borġ, Net News.